xi qabel kont ħallinniet. Merħba l-shooter, sinjuri, u nselmu mod speċjali dawk li ħarbulu ftit kmieni mix-xogħol biex ma noddar aktar kmieni. Għallhom il-ġimgħa ta' fordja. Isma' ħan iċċelebraw hik, ħan iċċelebraw. Mhux alkoħol għax kmieni ta' x'alkoħol, il-ma tal-vit. Niskru mela. Għax ħanejlek x'inhi ċelebrazzjoni. Mela, pratikament ġejna bl-ilma tal-vit tagħna fost l-aqwa 20 fid-dinja. Biex ikuret l kollox, is-snin ta' qabel konna ħjar, ma il-13 inkwita li weduni li ħammorru qoddim dejjem. Però fid-draġ qegħdin fil-ħara, ja? Fid-dranaġġ. Li, għax qegħdin ma fis-60 post, ġifieri fil-fatt li l-ma li joħroġ mid-dranaġġ mhux aċċettat mill-Unjoni. Ma ħalli għadik tajjeb, bi sforzi, speċjalment fejn tħolli dranaġġ naslu. Sewwa? Ma ħadraw l-anzjani tagħna x'qegħdin jagħmlu, cheers, Nicole! Mela ħsebtni ma nismax! Il-mobile! Tajt li t-tixxieħol, slajtu 3 snin ilu biss! Ma jismax ilu jdoqqa b'du l-mobile! Tess! Oh, wejwa Jerry! Ġarala, mux uħti, ħammur naqtala di freja. Għandi l-odda bil-lest, għandi l-grinder u għandi s-sander. Imbissere, tabdawk sej. Ma tafx kemmu maħoxnina. Jasra, uħtok peress li ma tistax toħroġ mid-dar, tista' tapplika għas-servizz tal-podjatra. Meta wieħed jikber fl-età, s-saħħa tas-saqajn spiss tiġi affettwata minn fatturi bħal tnaqqis fil-mobilità, il-preżenza ta' kundizzjonijiet kroniċi bħal diabete u l-pressjoni għolja iwasslu kollha kemm huma għal nuqqas ta' sensittività. U allura ħallek mis-sander u l-grinder. Importanti ħafna li jidħol il-podjatra professjonali imħarġa speċifikament biex jieħdu ħsieb is-saħħa tas-saqajn tal-anzjani. Qed nitkellmu trattament ta' banjens, tuħ ta' dwiefer, għażla ta' żraben, suletti, insomma biex tkun eliġibbli rid ikollok iktar minn 60 sena ma tistax toħroġ mid-dar jew inkella f'dar residenzjali. Għal iktar informazzjoni żuru dan is-sit. Bis-sander kien sejjer. Allura, isma' kemm jien onorat li hemm biċċa għodda msemmija lija Sander. Mela, u l-Stanley Knife għal-Stanley tajt. Mela, għalni, x'affarijiet. Ara, ħanuħroġ il-barra għandi bżonn nuħu ftit arja. Ġieli smajta l-kelma qed ibexbex. Velodok min. Ejja ġieli smajta. Xi ġifieri? Ma nafx ta' ma xi ġifieri. Smajta. Smajta biss. Ejwa, Xi ġifieri? għat jizbaħ. Ejja, Xi ġifieri? mux fil-ħodu. Ġieli smajta meta jgħidu qed ibexbex. Mux għatibul. Le, mhux ibexbex. Iva, ta' Xi ġifieri għalik? fil-ħodu. Qed jisbaħ. Qed jisbaħ. Issa jekk filgħodu jbexbex. Fil-għax jagħmel. Hemm kelma ma nafx x'inhi ta' bħalissa. U jekk filgħodu jbexbex. Fil-għax jagħmel. Jidla. Imma mx kelma jekk issa bexbex. Jidlam biss. Jidlam. Idallaw. Jo jpexbex. Jidlam. Imma m'hemmx kelma bħal ibexbex. Ma naħsibx jidlam. Jidlam. U x'ismek inti, Sinjura? Mary Grace. Ma' Mary Grace jiena ħriġt u ħadd ftit arja lura l-istudju. Grazzi, Mary Grace. U nilqawkom lura fejn mort inta. X'kien hawn l-arja tqila. Tqila ħabba fija. Ejja. Ma jintafal fejn xina l-ħbieb ma nħobbx nħallihom weħedhom. Ejja, ma jgħidu wkoll hawn min jgħajju jagħmel ħbieb, Narakom għandi, Sinjuri, għal xkuter.